Id-digriet li ħarġet il-Knisja dwar il-purċissjonijiet tad-Duluri, il-Ġimgħa l-Kbira u tal-Irxoxt kien mistenni, iżda għad-dilettanti ta' tradizzjonijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza kienet daqqa ta' ħarta. Ir-riżultat tal-imxija COVID-19 dawn l-attivitajiet reliġjużi tħassru. Charles Colero, kummentatur dwar il-festi u li tradizzjonijiet huma wisq qalbu, ħadna lura fi żmien meta l-purċissjonijiet tal-Ġimgħa l-Kbira ma kinux saru meta laqtitna l-pesta fi żmien il-kavallieri. Jekk insemmu il-pesta tal-1575 li dan sejra sena sieħa, mhux tal-li ma serux purċissjonijiet, tal-li laqqas qoddis ma kien isir fil-knejjes. Fl-1813 kienet reġgħet faqqet il-pesta f'pajjiżna fejn kienet ħasdet il-ħajja ta' madwar 4500 ruħ u kienet laqtet diversi irħula u bliet fosthom anke nħawi f'Għawdex. Iżda waħda mill-bliet li ma ntlaqtitx kienet dik tal-Isla u bħala ringrazzjament is-Senglejani bnew statwa tal-ġebel magħrufa bħala l-istatwa tan-nofs fi Triq Irjal. U dik kienet ġib l-isem ta' Kawża Nostra Letizia fil-bidu tal-feħtana. Ringrazzjament tal-li l-bambin ħeles lill-Isla naturalment kien ma xisaw xirħu l-oħra mill-li jkun hemm it-traċedju mill-li jkun hemm l-imwiet. Intant f'sitwazzjonijiet li laqtu lil Malta f'aktar żminijiet riċenti kien hemm dik tat-tieni gwerra dinjija. Charles Colero spjega li minkejja li f'Malta kienu tħassru l-purċissjonijiet tal-Ġimgħa l-Kbira, f'Għawdex l-istorja kienet differenti. L-aħħar gwerra li għaddiet f'Għawdex kienu jsiru l-purċissjonijiet. Almenu tar-Rabat dik ta' San Ġorġ kienet issir xorta ma kienet tidħol qabel ma jidlam. Is-Sur Colero żied jgħid li dak iż-żmien ir-reazzjoni kienet waħda ta' diżappunt aktar minħabba li n-nies kellhom inqas avvenimenti fejn jattendu. Saħaq ukoll li ma kienx hemm il-lussu tal-lum li tista' ssegwi l-quddiesa fuq it-televiżjoni jew fuq il-midja soċjali. Ejma d-devozzjoni tal-Ġimgħa Kbira, il-ġimgħa mqazza hija simha magħha tħossha iktar l-assenza mbagħad. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.